Għamilt perjodu malli ndum ftit ħin mhux ħażin fuq saqajja. Nistordi u jħossni ħażin. Qatt ma sibt spjegazzjoni għaliex. Meta wieħed jħossu ħażin, xi jkun qed jiġri fil-ġisem tal-bniedem? Meta wieħed iħossu ħażin dak li jkun qed jiġri hu li jkun hemm nuqqas ta' ċirkolazzjoni sejra lejn il-moħħ. Allura dan jikkawża nuqqas ta' ossiġnu lejn il-moħħ. Bekk il-bniedem li jħoss li jintilef minn sensi ħal ftit sekondi. Allura dan aħna nipperċevuh bħala il-ħass ħażin. Huma bosta l-kundizzjonijiet li jistgħu iwasslu biex il-persuna jħossha ħażin. Żewġ kundizzjonijiet l-aktar komuni huma d-diabete u l-pressjoni baxxa. Fil-każ tad-diabetiċi, xi wassal għal ħass ħażin u x'nistgħu nagħmlu bħala l-ewwel għajnuna? Fil-każ tad-diabetiċi li jiġri hu li titbaxxa l-livell ta' zokkor fid-demm. Issa il-sintomi ikunu simili tal-ħass ħażin, però ħafna drabi jkun hemm sintomi oħrajn bħal pereżempju dak li jkun iħossu irritabbli jew ikun daqsxejn iktar aggressiv, iħoss ġuħ qawwi ġej fuqu. U l-kawża tal-ħass ħażin fid-diabetiċi ħafna drabi tkun il-mediċini stess li huma jkunu qegħdin jieħdu, speċjalment jekk ikunu fuq l-insulina. U mbagħad ikunu ħadu l-insulina u ma jkunux kielu. Li għandna nagħmlu jekk naraw li persuna ħajħossu ħass ħażin u nafu li huwa diabetiku, jekk ikun hemm magna ta' zokkor niċċekkjaw it-zokkor dak il-ħin mis-suba'. U jekk naraw li dan qed ikun baxx jiġifieri inqas minn 3, intuħ xi ħaġa ta' zokkor bħal pereżempju xi kuċċarina għasel jew xi soft drink li ma jkunx dajjed, xi fruit juice biex itella t-zokkor dak il-ħin. Mbagħad li għandna nagħmlu nerġgħu nirrepetu t-zokkor qisu wara kwarta li nkunu tajna xi ħaġa ħelwa, jekk jibqa' baxx nerġgħu nirrepetu. U mbagħad kif jistabilizza ruħu intuhom xi snack bħal xi toast. Issa huwa rakkomandat ħafna li min ikun fuq l-insulina ikollu din il-magna ta' zokkor available għaliex daw il-ħass ħażinijat sfortunatament jistgħu jiġru naqra ta' spiss. Persuni li jbatu bil-ħass ħażin ta' spiss għandhom ifittxu parir mediku għaliex dan jista' jkun indikazzjoni ta' xi ħaġa aktar serja. Dan jista' jkun indikazzjoni ta' affarijiet iktar serji, speċjalment jekk ikun rikorrenti ħafna, ġifieri ġieli jkun hemm każijiet fejn jkun hemm problema bil-qalb, eżempju l-qalb ma tkun qiegħda tħabbad b'mod irregolari jew tkun iktar baxxa minn kemm għandha suppost tkun. Ġieli wkoll speċjalment fl-anzjani jkun hemm każijiet fejn jkun hemm xi valv mill-qalb li jkun qiegħed jidjieq, allura ma jkunx qiegħed jagħti biżżejjed demm lejn il-bqija taċ-ċirkolazzjoni. Jaf ukoll ikun hemm każijiet fejn ikun hemm problema neuroloġika, pereżempju nuqqas ta' ċirkolazzjoni lejn il-moħħ minħabba xi bidu ta' apoplesija. Jiġifieri għalhekk huwa tajjeb li jekk dak li jkun qiegħed ikollu dawn il-ħass ħażinijiet ta' spiss imur għand it-tabib tiegħu biex jeżaminah u niċċekkjaw daqsxejn jekk hemmx bżonn isiru xi testijiet oħrajn. Anke l-istress, l-attakki ta' paniku u l-qtajja jistgħu iwasslu għal ħass ħażin. U għalhekk importanti li wieħed jgħin lil xulxin fil-kontroll tal-emozzjonijiet. Attakk ta' paniku huwa wieħed mill-affarijiet li jistgħu iwasslu għal ħass ħażin. Huwa komuni mhux ħażin. Ninnutaw fil-bniedem dak li jkun li jibda jieħu n-nifsijiet fil-fond ħafna u brata maġla aktar minn kemm suppost. Ninnutaw li jibda jirtriet, xoqla raqali u ġieli anke jista' jintilef minn sensih. Kif ninnutaw dan li għandna nagħmlu li jekk qegħdin eżempju f'xi rassa noħorġu l-bniedem minn rassa u nippruvaw nikkalmawh kemm jista' jkun billi nkellmuh bil-mod u ngħidulu biex jieħu n-nifsijiet bil-mod u fil-fond. Li jista' jgħin għal dan ukoll li ġieli nistgħu nużaw borża tal-karti li ngħidu l-bniedem biex jagħmilha ma' ħalqu u ma' mnieħru biex jieħu n-nifs fil-fond bil-mod minnha. U bekk nikkalmaw ir-rata tan-nifs u nevitaw li l-bniedem jimur għal ħass ħażin. Tikka aktar dwar saħtek. Dawk li jbatu bil-marda tal-Parkinson jistgħu jtaffu xi ftit mis-sintomi tagħha billi jagħmlu eżerċizzju fiżiku b'mod regolari u skont il-parir tat-tabib. Għal ħafna pazjenti morda bil-Parkinson, l-eżerċizzju jista' jidher xi ħaġa impossibbli, però r-riċerkaturi li l-eżerċizzju jbiegħed ir-riskju ta' waqgħat u jgħin fil-bilanċ u fil-mixi. Sfortunatament problemi fil-moviment huma l-aktar sintomu evidenti f'min ibati bil-Parkinson. Sintomi oħra jinkludu ċaqliq bla kontroll jew inkella l-ġisem jibbiż totalment. Ir-riċerkaturi qed jappellaw li l-aħjar kura għal Parkinson
għandha tkun taħlita ta' mediċini u eżerċizzju skont il-kapaċitajiet tal-individwu. L-aħjar eżerċizzju huwa l-awm, kif ukoll eżerċizzji bil-mużika fl-ilma, għax bekk jiġi evitat ir-riskju tal-waqat. Jekk il-persuna issiba diffiċli timxi, tista' tuża wkoll treadmill taħt l-osservazzjoni ta' persuna oħra. Tikka aktar dwar saħħtek għada.